Is-sitwazzjoni li jinsabu fija diversi stabilimenti tal-ikel u ristoranti kaġun tal-qtuħ fil-provista tad-dawl hija inaċċettabbli. Da sostnietu l-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering fi stqarrija fejn esprimiet tħassib kbir dwar l-impatt negattiv kaġunat minn sigħat twal bla dawl. F'kummenti ma' Net News il-Viċi President ta' din l-Assoċjazzjoni Matthew Patch sostna li l-beħ matul ix-xhur tas-sajf huwa kruċjali sabiex wieħed jagħlaq sena b'mod tajjeb. Huwa għal din ir-raġuni li l-qtuħ tad-dawl qed ikun daqqa għal dawn ir-ristoranti. Għedin f'Lulju li huwa peak season, li l-istabbilimenti tagħna ikunu qed jistennew daw ix-xhur bil-ħerqa wara x-xhur li huma low season, jiġifieri l-fatt li problemi huma maġġuri huma tnejn. Number one, ħabba dawl ħafna minnhom jispiċċaw ma jservux klijenti jirrifjutaw il-bookings saħansitra jagħlqu. Problema l-oħra hija ħabba t-tul tad-dewmien tuħ tad-dawl li hija li l-storage tal-refrigerated supplies qed tiġi impattata, ġifieri għandna restaurants li qalu anke kważi ġurnata bid-dawl maqtuħ, ġifieri il-beħ f'dawn ix-xhur ta' Lulju huwa kruċjali biex talaq sena ta' staġun tajjeb għal catering basically. Apparti mit-telf ta' klijenti bosta ristoranti spiċċaw kellhom jarmu ċertu prodotti għaliex kaġun ta' temperatura għolja li kell mhux qed jibqa' tajjeb għal konsum. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni tal-Catering sostniet li l-fatt li l-istabbilimenti qed ikollhom jirrifrutaw il-bookings fi żmien fejn ikollhom ħafna nies huwa inaċċettabbli. Kif ukoll ta' diżappunt kbir dan meta s-sajf suppost ikun wieħed mill-aqwa perjodi għal dawn ir-ristoranti. Huma appellaw lill-Gvern u lill-Ene Malta għal azzjoni immedjata fil-waqt li saħħu fuq il-bżonn ta' strateġija ċara għall-enerġija sabiex sitwazzjonijiet bħal dawn ikunu evitati fix-xhur u s-snin li ġejjin. Wieħed jissuponi li jkun hawn supply biżżejjed biex tikkejteri għal id-domanda fl-aħħar mill-aħħar dan mhux qtuħ intenzjonat, qtuħ riżultat ta' ċirkostanzi li ġew fuqna. Però bażikament irridu li l-qoddim dal-affarijiet number one insolvu problema issa imminenti, ġifieri li r-restaurants tagħna ma jibqgħux ikunu mingħajr supply. Ħalli jkun jistgħu joperaw u li dawn il-problemi ma jibqgħux jiġru fil-futur. Julia Falzon għal Net News.